kellu jkun proġett ta' 250 miljun euro u minflok spiċċajna b'żewġ tirġiel bil-warrani barra. Dan għax din is-sena l-ewwel vittmi ta' Bla Condition konna aħna, il-membri tal-midja. F'sejħa l-konferenza tal-aħbarijiet konna marfa li l-ġimgħa filgħodu kellu jitħabbar proġett kbir b'investiment Ċiniż. Ma ħadniex b'sorpriża għaliex l-investimenti kbar saru normali. Iżda xorta waħda konna eċitati bil-prospetti ta' iktar ġid f'pajjiżna, għalkemm tħassibna meta rajna li dan hu proġett ta' ħażna ta' skart perikolus. Għalhekk tlabna iktar informazzjoni. Mimlijim kurżità għaliex risposta ma ħadniex morna l-famuża konferenza tal-aħbarijiet u hemm sibna l-kru ta' Bla Condition sodisfatt li għaddewna biżmien. Għalhekk jekk dik tal-ġimgħa hija tomma ta' x'se jkun hemm fl-14-il sena ta' Bla Condition, għandna nistennew spettaklu li jħalli li dak li jkun bitbissima u ħafna sorpriżi. Din is-sena Bla Condition se jettella bejn is-27 ta' Novembru u s-7 ta' Diċembru fl-MFCC ta' Għali. It-tema ta' din is-sena hija jinkixef kollox.